Dan il-Gvern mhuwiex perfett, iżda qed iwettaq dak li wieħed. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-programm Dissett fuq TVM. Meta qegħdin inħarsu lejn l-affarijiet li qed jiġru f'pajjiżna. Il-fatt li l-isfidi l-kbar tal-ħolqien tax-xogħol, nżommu l-finanzi under check, illi noħolqu il-ġid, li jkollna l-ikbar tkabbir ekonomiku, li nkunu qegħdin niġġieldu l-benefiċċji soċjali, l-abbuż tagħhom tal-benefiċċji soċjali, li immorru għal public-private partnerships. L-iktar fuq it-tmexxija tal-ekonomija, fuq it-tmexxija tas-saħħa, fuq it-tmexxija tal-edukazzjoni, qegħdin niddeliverjaw. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-kritika ta' politika ta' ħabi u fakkar li l-Gvern żamlura milli jippubblika kuntratt ta' Henley & Partners għax hemm deputat min-naħa tal-Oppożizzjoni li kien l-aġent ta' kumpanija li ridet tidħoli minflok Henleys. Stqar li l-Gvern qed jagħmel riformi fil-qasam tal-enerġija li se jkunu qed ineħħu mażra minn l-ekonomija u jagħmlu lil Malta mutur għall-ekonomija, dan kontrarju għall-amministrazzjoni preċedenti. Jofenek kien jgħid jekk tatuni euro għall-Ene Malta jien nagħtihilkom. Aħna mhux talli ġibna euro għall-Ene Malta kollha, talli għal 33% tal-Ene Malta ġibna 320 miljun, l-ikbar investiment barrani li qatt kien hemm f'pajjiżna. Hawnhekk il-Prim Ministru stqar li l-qafas tal-Power Station il-ġdida qed jinbena f'pajjiż Ewropew. Tikkonferma Prim Ministru rapport li għandu Dissett li l-Power Station il-ġdida se tinġib lesta minn pajjiż Asjatiku? Le. Il-Power Station il-ġdida qed tinbena il-qafas tagħha qed jinbena f'pajjiż Ewropew. Il-Prim Ministru saħaq li jrid joffri stabilità lil poplu Malti u Awċi, stabilità anke fil-prezzijiet tal-fuel, gass u żejt. U ċaħad b'mod kategoriku li l-prezz tal-petrol huwa ogħla. Il-prezz tal-petrol u diesel fil-pajjiżi Ewropej bħalissa mhuwiex l-istess bħal tal-2010, huwa ogħla minn tal-2010, ġifieri ma taħdimx hekk is-sistema. It-tieni nett, jekk għandna l-istess prezz taż-żejt illum bħal-2010 u fl-2010 ma raħsux il-kontijiet tad-dawl. X'anke d-dawl ta' jiddependi mill-prezz taż-żejt. Dwar it-trasport pubbliku l-Prim Ministru qal li l-Gvern din is-sena tilef madwar 30 miljun euro u għalhekk se jonqos is-sussidju. U assigura li mhux se tkun sistema ta' trasport arroganti kif kienet taħt amministrazzjoni preċedenti. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar ir-riforma mwiegħda tal-Gwardjani Lokali u stqar li jrid li n-nies fit-triq iħossu differenza. Fisser kif irid li l-Gwardjani Lokali jgħinu l-ħajja soċjali taċ-ċittadini billi pereżempju ikunu aktar ħdejn skejjel. Stqar li l-gwardjani mhux qegħdin biex jidderiġu traffiku biss imma li jżommu ċertu livell ta' ordni u li jħarsu lejn affarijiet ambjentali.